Waqt seduta speċjali tal-Parlament, it-Tabib George Vella ngħata tal-ħatra bħala l-10 President ta' Malta. Kienu għal-ħabta tal-kwarta li fis-sala tal-Gran Kunsill fil-Palazz Presidenzjali, Dr. Vella l-ġurament tal-kariga ta' Kap tal-Istat. Jiena, George Vella, sollement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u l-iskont l-aħjar ħila tiegħi nikkonserva, nħares u niddefendi l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. Hawnhekk is-soldati tal-Forzi Armati selmu lill-President Vella bid-daqq tal-fanfarra waqt li minn triq Papa Piju 5 il-Forzi Armati sparaw salut ta' 21 tir. Fl-ewwel diskors tiegħu lill-poplu Malti Wawċi, il-President George Vella qal li se jwettaq presidenza siekta u jkun punt ta' għaqda nazzjonali, mera tal-bżonnijiet tal-poplu, leħen tal-ftit u l-wens tal-imwarrab. Diskors li matulu fisser il-viżjoni tiegħu għal 5 snin li ġejjin, partikolarment billi jkun punt ta' għaqda nazzjonali. Din l-għaqda ma tiġix biss bix-xewqa. Irridu naħdmu għaliha. F'diskors mirqum Dr. Vella tkellem dwar bostanijiet illi fuqhom qal li se jsejjes ħidmietu l-isfida ewlenija tkun l-għaqda nazzjonali. Għandna nġorru fuq il-kuxenza nazzjonali tagħna id-dbajja suwed ta' atti atroċi bħal til ta' Karin Grek, ta' Raymond Caruana u s-Sinjura Daphne Caruana Galizja. Da żgur ma jixraqx u jistona bil-kbir mal-karattru twajjeb tal-poplu Malti. Qal li se jkun gwardjan tal-Kostituzzjoni b'tali mod li jħarissa u jara li tiġi rispettata. Irridu ndaħħlu mill-ġdid rispett ġenwin lejn dawk li huma s-simboli tan-nazzjon tagħna. Rispett lejn il-bandiera Maltija u dak li tirrappreżenta. Rispett lejn l-innu nazzjonali tagħna. Rispett lejn l-ilsien nazzjonali tagħna. Rispett lejn l-istorja u l-kultura tagħna. Qal li l-ewwel turija ta' għaqda nazzjonali għandha tkun fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Sostna li jrid ikun hemm rispett reċiproku mingħajr attakki personali. Qal li matul id-dibattiti l-membri parlamentari għandhom jużaw tonu kontenut illi jagħmel ġieħ lill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Saħaq li jaċċetta din il-kariga għax bħala pajjiż irridu naraw li jkun hemm tqassim ekwu tal-ġid u li l-pis ta' tmexxija u l-ħarsien soċjali jinqasam bejn kulħadd. Hawnhekk fisser kif il-karità ma tantx għad baqa' posta. Il-kunċett tal-karità bil-kemm tfadal żmienu fis-soċjetà tagħna. Ninsab konvint li min għandu bżonn l-għajnuna għandu jirċeviha bid-dritt u mhux bħala karità jew favur. Qal li se jinteressa ruħu fl-iżvilupp tal-qasam tas-saħħa u tama li jibqa' jara r-rispett li sa issa dejjem kien hemm lejn l-etika u l-morali fil-professjoni medika. Fuq kollox, ir-rispett tal-ħajja mill-bidu net tagħha sal-aħħar nifs tal-individwu. Tkellem ukoll dwar l-impenn fil-qasam edukattiv, qasam li mingħajru sostna li m'hemmx mobilità soċjali. Dwar il-qasam tal-ambjent li ħadem fih tul il-karriera tiegħu qal li se jirrakkomanda lill-awtoritajiet il-ħarsin tar-regolamenti u li d-deċiżjonijiet jittieħdu b'responsabbiltà. Ma naqax milli jisħaq fuq il-ħtieġa li jissaħħaħ l-rwol tal-mara fis-soċjetà Maltija. Irridu nkomplu nsaħħu l-libertajiet ċivili li pajjiżna tant stinka biex akkwistom f'dawn l-aħħar snin. Irridu nneħħu kull forma ta' diskriminazzjoni, irridu nkomplu nsaħħu ir-rwol tal-mara fis-soċjetà u fid-dinja tax-xogħol. Il-President hemm jgħid li dan ma jistax iseħħ jekk ma jsibx l-appoġġ u l-għajnuna ta' kulħadd u saħaq li se jagħmel minn kollox biex ikun den tal-fiduċja illi jingħata mir-rappreżentanti tal-poplu Malti Wawċi kollu. Viva Malta Repubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.